Żewġ titjiriet fil-ġimgħa minnu lejn l-ajruport ta' Bristol, Ingilterra mistennija li jirritornaw għas-sajf li ġej. Dan kien innotat mill-ġurnal Gloucestershire f'artiklu fejn intqal li dawn it-titjiriet se jerġgħu ikomplu jsiru minn April li ġej mill-linja tal-ajru EasyJet kull nhar ta' erba' u ġimgħa. L-istess artiklu nota n-numru ta' lukandi f'pajjiżna li ġew deskritti bħala impressjonanti. Anki dak li toffri Malta ġie notat minn dan il-ġurnal fejn semma li l-bajjiet li humonin bihom pajjiżna attivitajiet tal-baħar u l-kultura rikka li gawdu minna pajjiżna. Manager tal-linja tal-ajru EasyJet li kien intervistat brabta ma dal-artiklu stqar kif Malta hija fost id-destinazzjonijiet l-aktar favoriti tat-turist Britanniku. Esprima sodisfazzjon tiegħu wkoll id-direttur kummerċjali tal-Ajruport ta' Bristol li rrimarka kif din l-aħbar hija waħda ċitanti għall-klijenti tal-ajruport u żied jgħid li Malta hija destinazzjoni sabiħa b'veduti spettakolari u kultura vibranti.